110 snin daqshekk ilhom mibnin iż-żewġ pontijiet tal-breakwater fil-port il-kbir. Illum dan il-breakwater qed jiġi restawrat b'investiment ta' €1,000,000 permezz ta' Infrastruttura Malta. Sa mill-1910 dawn iż-żewġ strutturi kienu strumentali sabiex il-port il-kbir ikun wieħed kenni. Madankollu tul iż-żmien u kawża tal-maltempati li għaddew minn fuq pajjiżna tul dan l-aħħar seklu, instab li l-istrutturi ġarbu ħsarat kbar. Kien għalhekk li Infrastruttura Malta bħalissa tinsab impenjata bi proġett ta' restawr qabel l-ħsara li ssir tkun waħda irreparabbli. Ix-xogħol ta' manutenzjoni jinkludi l-pont li jaqqat in-naħa tal-breakwater ta' Santirmu mal-Belt. Dan il-pont kisser mill-qawwiet Taljani waqt it-tieni Gwerra Dinjija. F'konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat kif bħala parti mix-xogħlijiet ta' tiswija li qed tagħmel Infrastruttura Malta, tim ta' qaddasa u ħaddiema oħrajn tellgħu minn qiegħ il-baħar partijiet mill-bordura oriġinali li waqgħu mad-dawra tal-breakwater matul is-snin. Dwar dan One News tkellem mal-perit Janice Borch. Il-kontrattur tella dal-ġebel l-art minn hemm rajna kemm kien hemm minnu tajjeb li se terġa' jitpoġġa f'postu, dak mbagħad stajna naraw kemm kellna naħsbu għal ġebel ġdid. Il-ġebel ġdid inqata' minn ġobarieri fit-tranni mir-reġjun tal-Pulja fl-Italja biex jibdlu dawk li nstabu mkissrin bil-qawwa tal-mewġ. Infrastruttura Malta qed tagħmel ukoll xogħlijiet ta' manutenzjoni fuq il-pont tal-Azzar li nbena fl-2012. Il-ħaddiema qegħdin jirranġaw u jisbaw l-istruttura tal-Azzar waqt li qed jibdlu partijiet mill-gvern tal-injam li tkisret. La darba li t-temp jibqa' jippermetti, Infrastruttura Malta qed timmira li x-xogħlijiet kemm fuq il-pont u anke fuq il-breakwater jitlestew sal-aħħar ta' din is-sena. One News tkellem ukoll mal-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borch li sostna l-importanza ta' dawn it-tip ta' proġetti. Fakkar ukoll fi proġett ambjentali maġġuri li bħalissa qed isir ix-xogħol fuqu. Ma spjegajt ukoll xogħlijiet oħrajn li għandna maħsuba fil-port il-kbir xejn inqas minn dak ambjentali u allura l-emissjonijiet illi jaffettwaw lil familji ta' madwar il-port u xogħlijiet oħrajn li għandhom iżidu il-kapaċità li l-port tagħna iżid fl-attività ekonomika tiegħu.